wasanna fi żmien fejn għandna art f'pajjiżna, inti semmejt maktur art, naħseb mhux maktur għandna issa, għandna kasta peninzola art sħiħa illi tiswa l-mijiet tal-miljuni illi qed tingħata b'xejn l-individu mingħajr ebda proċess ta' trasparenza. Din id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija waqt intervista li saritlu t-tnejn fuq Radio RTK. Dikjarazzjoni li saret fl-isfond tal-aħħar rivelazzjoni illi l-gvern ta' drittijiet kollha lil grupp Corinthia f'dak li għandu x'jaqsam mal iżvilupp madwar il-bajja ta' San George kif ukoll permess biex isir bini fuqha fi kliem sempliċi permess biex il-baħar jinbidel fart u jsir bini fuq l-art li tkun żdiedet bir-reklamazzjoni. Dawn huma żviluppi ġodda li ġew żvelati minn diversi ġurnali fl-aħħar sigħat e kif qed ikompli jeskala l-iskandlu tal-art li ngħatat mill-gvern f'San Ġiljan. Din l-aħħar rivelazzjoni turi kif il-gvern ta' permess ukoll biex il-Peninsula f'San Ġiljan tikber permezz tar-reklamazzjoni tal-art mad-dawra kollha. Aħbar li ġiet żvelata ftit tal-ġimgħat biss wara li kien propju Net News li kixef kif il-gvern beda jadotta din l-istrateġija li jkun bis-saħħa favur ir-reklamazzjoni u allura l-pjan li jibda jittika lill-baħar biex isir art. Għalkemm fl-abbozz ta' ftehim hemm din il-possibilità għal reklamazzjoni, il-grupp Corinthia f'komunikat ma' Net News sostna li m'għandux ħsieb li jsir hekk biex xorta jibqa' l-fatt li hemm din il-klawżola xi ħaġa li l-grupp se jħilha bħala standard f'kuntratti simili. Dan il-ftehim mal-grupp Corinthia ġie ffirmat mill-Ministru Konrad Mizzi bħala Ministru responsabbli mit-Turiżmu u jagħti lil dan il-grupp il-konċessjoni għal 99 sena għal frazzjoni tal-prezz fis-suq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li se jkun qed jitlob diskussjoni dwar dan fil-Parlament. L-iktar ħaġa preokkupanti għalina bħalissa propju hu dan in-negozju illi qed isir din it-tranzazzjoni li l-Gvern prova jagħmel bil-moħħbi fil-vaganzi tal-miliet u aħna rridu ntuha l-attenzjoni importanti. Intant fi stqarrija l-Moviment Graffiti qal li huwa assolutament kontra dan il-ftehim propost li se jagħti brigal biċ-art pubblika għal żvilupp residenzjali u żewġ lukandi. Graffiti saħħu l-ftehim propost huwa ħażin fih innifsu fuq kull livell.